3, 2, 1. Good luck il-kulħadd. Sinjuri, il-finali tal-Malta Eurovision Song Contest 2012. Rizultat għandi, għataw. S-sana d-ħirronnu l-lejn, ħalli fidejja. Wasalna propju fl-aħħar issa il-waqt, il-moment illi nsiru nafu min se tkun il-kanzunetta illi tirrappreżentana f'Azerbajġan f'Mejju li ġej. Għu pjaċir, ħana iktar mill-kompetizzjoni, għax memx il-tafkif dak il-preċi li t-terbaħ jawek. L-ewwel samorru biex naraw il-voti ta' kif votaw in-nies permezz tat-telefon, it-televoting tajjeb. Naraw il-voti fejn se jmorru. Petals on a Rose, 20 punt. U l-24 punt, naraw naqra l-24. Min se jieħu l-massimu tat-televoting? This is the night! Ġewni naqdu, Maki, kif aħna kif? Għawek kollox sow, eċitati ħafna daqs il-kantanti u naħseb daqskom daqs udjenza kolla. Kellna biċċa xogħol diffiċli min sejjer minn xulu jmur l-Azerbajġan f'Mejju li ġej. And 10 points goes to This Is the Night. 12 points goes to Answer With Your Eyes. 10 punti għal Answer With Your Eyes emmek. U fl-aħħar net, 12 punti morru għal Pure Claudia Fanello. 10 points go to This Is the Night. And my 12 points go to Pure. Ten points go to Answer With Your Eyes. And finally, 12 points. 12 points go to the Pure Voice. Pure. Punti a Pure Claudia Fanello. 12 punt lil kanzunetta This Is the Night. This is the night! Mħassni għad fuq xi kunċert kbir taf kif. Fadal il-moment li tantu nistennew. Kit fidejk! L-10 punti tiegħi imorru għal kanzunetta Pure kantata minn Claudia Fanello. U 12 punt kiseb aktar mid-doppju mill-SMS u televoting ta' daw kollha li votaw il-lejla This Is the Night! Il-kuġina! ħadem għalija, tifhem xu biex wasal fej wasal l-lum, tifhem ħadem għalija. Kuntenta ħafna għad pjaċir immens. Xtaqt niġi l-ewwel u ovvja, ma jiena kuntenta għal-kert ukoll għadu żagħżugħ ukoll hemm xogħol ħajati il-100% tiegħu għaxu vera entużjast fuq għal ħaġa, ġifieri meta xi ħadd ikun vera ġo fiha jagħti il-100% tiegħu wkoll. Mal-lasta. Għajli, miħallini ta' it-tieni darba m'hemmx tagħmel. Grazzi lil kulħadd, proset lil Kert, proset lil Claudia, bravi, bravi!
nħossni kontent ħafna u xek. Kienet serata sabiħa ħafna. Konna inna naħdmu għalija, speċjalment it-tfal għax anki Kevin involut u Kyle. Allura huwa moment sabiħ ħafna u xek. Kevin! Bis-serja tajja. L-lum erbaħt lotterija. Għastrajtek kanta, najtek u prosit. Li sodatija għandi l-kertin. Fej soda, il-ħurħat Sinjuri nil-Amana, il-rebbi tal-Malta Eurovision Song Festival 2012, Kurt Kalleja!